Insellmilkom. Illum it-tlieta 23 ta' Marzu, il-Knisja tfakkar lill-Isqof Spanjol San Toribio ta' Mongrovejo. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof tal-Arċisqof. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jgħid li dak kollu li jagħmlu biex joġob lill-Missier. U aħna, bl-inġieba u l-ħsibijiet tagħna, kemm nagħmlu dak li joġob lill-Missier? Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti f'din il-5 ġimgħa tar-Randan nibdew noqorbu lejn il-misteru tas-salib tal-mulej. Illum qegħdin infakru Isqof Spanjol, Isqof Quddies, San Toribio ta' Mongrovejo li twilet Spanja, trabba Spanja, ġie edukat Spanja fl-Università ta' Salamanca, università importanti ħafna. Imbagħad ir-re li ra l-kapaċitajiet tiegħu bħala anke inkwiżitur xtaq li jkun isqof fil-missjoni, isqof fil-Peru, isqof ta' Lima, arċisqof ta' Lima. Il-Papa qabel ukoll u sar saċerdotu isqof u mar ta' ħajtu għal poplu tal-Peru. U tal-Grizma lil qaddisin kbar bħal Martin de Porres, Rosa ta' Lima wkoll, u kien iħobb jimxi minn raħala l-ieħor. Kien isqof li għex fis-seklu 16, fil-fatt miet fl-1606, imma kien isqof missjonarju. Għamel ħafna sinodi u konċilji reġjonali u provinċjali. U allura nistgħu ngħidu li nitolbuh l-interċessjoni tiegħu anke għaliex il-Papa jixtieq li aħna inkomplu din it-tradizzjoni tal-poplu li jimxi flimkien. Iddefenda ħafna anke lill-indiġeni, il-popli nativi tal-Peru. U għalhekk huwa meqjus bħala eżempju sabiħ ta' isqof. San Ġwan Pawlu II fl-1983 ħattru patrun tal-isfijiet kollha tal-Latin Amerika. Nitolbu l-interċessjoni tiegħu għalina l-isfijiet u nitolbu wkoll il-poplu ta' Alla bl-interċessjoni ta' Toribio ta' Mongrovejo kollu di l-esperjenza ta' poplu pellegrin flimkien. Fil-biru ta' din il-Quddiesa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Int li tiftaħ dirajk lil midinbinu taħfrilhom mulej ħnina. Inti rajt tajjeb li taraf in-naċ tiegħek, Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Eħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li naqdu bla qiegħda r-rieda tiegħek biex il-poplu għaddej tiegħek f'din il-ħajja jikber dejjem fit-tjieba u fil-għadd. Int kabbart il-Knisja tiegħek u Alla bil-ħidma apostolika ta' San Toribio u bil-ħeġġa tiegħu għall-verità. Għamel il-poplu konsagrat lilek jikber dejjem iżjed fil-fidi u l-qdussija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-Ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien l-Iżraelin telqu minn ħdejn il-Montanja Ħor mat-triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu iddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u lanqas ilma, aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulej bat srib velenużi f'nofs il-poplu u bdew jigdmuhom. U mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu marant Mosè u qalulu: Dnibna għax tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek. Itlob lil-mulej ħajwarrab is-srib infostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: Għamel serb tal-bronz u arburaħ bħal standard u kull min jingidem u jħares lejh ifiq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-bronz u arburaħ bħal standard u ġara li kull min kien jigdmu s-serb kien ħares lejn is-serb tal-bronz u kien ifiq u jgħix. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien, mulej isma' it-talba tiegħi. Ngħidu flimkien, mulej isma' it-talba tiegħi. Mulej isma' it-talba tiegħi, ħatasal għandek lajta tiegħi. Taħbix wiċċek minni f'jum id-dwejjaq tiegħi, ressaq widintek lejja, meta nsejjaħlek fittex weġibni. Ngħidu flimkien, mulej isma' it-talba tiegħi. Ħajkollhom il-ġnuż il-biża' ta' ismek mulej u slaten kollha tal-art il-biża' tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sjon u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' it-talb tal-mitluqin, ma jistmelx it-talb tagħhom. Ngħidu flimkien, mulej isma' it-talba tiegħi. Jinkiteb dan għan-nisel li għad jiġi u poplu ġdid għad ifaħħar lill-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-loli tas-swantarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' il-krib tal-ilsiera biex jeħles lil dawk li huma għall-mewt. Ngħidu flimkien, mulej isma' it-talba tiegħi. Iż-żerriegħa hi l-kelma ta' Alla, il-bidwi u Kristu, min isib lilu ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: Jiena mmur u intom qatt tfittxuni, imma qatt tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qalu l-Lut: Jaqgħu se jneħħi ħajtu bidejh dan, għax qal fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Ġesu qalilhom: Intom minn hawn isfel u jiena ġej minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja, imma jien minix ta' din id-dinja. Kif għedtilkom jien intom tmutu fid-dnubietkom, għax jekk intom ma temnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int min int? Staqsewh. Weġibhom Ġesu: Dak li ngħidilkom sa mill-bidu. Għandi ħafna xi ngħid fuqkom u x'nikkundanna fikom. Iżda dak li bagħatni jgħid il-verità u jiena ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-missier. Għalhekk Ġesu qalilhom: Meta terfgħu il fuq
lil bin il-bniedem. Imbagħad tarfu li jiena hu. U li minn rajja ma nagħmel xejn, imma li nitkellem skont ma allimni il-missier. U minn batni huwa miegħi, u meta telaqnix waħdi, għax jiena dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Meta tkellem hekk, kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġel. Nitnatfu minnu bidna. Aħna noqorbu lejn lajt nisemmu iżjed il-Ġesu, mod speċjali fis-siltiet mill-Evanġelju skont San Ġwan, iħeġġeġ lil-lut, lil-kapijiet, lil dawk li qegħdin jisimgħuh għall-fidi. Il-fidi li tfisser li jintelqu fidejh liben tal-missier u minnu jirċievu il-ħelsien minn dnubietom. Hija ħarxa dik il-kelma li jgħidilhom intom se tmutu fid-dnub tagħkom, se tmutu fid-dnubietkom, jirrepetiha kemm il-darba. Imma hija konsegwenza traġika ta' min ma jintelaqx fidejn il-mulej. Ġaħna meta nintelqu fidejn il-mulej bil-fidi, jieħu ħsiebna hu. Kemm talba sabiħa dik li għallimna San Ġorġ Preka, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok, biżżejjed tgħidlu dik. Biex inti tkun qed tgħidlu jiena nemmen fik, jiena nemmen li inti Ġesu, Alla jsalva, li inti Emanuel, Alla miegħi, Alla magħna. Imma il-problema li Ġesu sab qudiemu tasal is-sija tiegħu hija li uħud min-nies li għal-jom ta' ħajtu ma ridux jaċċettaw dan id-don. Jinsisti wkoll li dak li qed jagħmlu b'ubbidjenza lejn il-missier. Interessanti ħafna kif jitkellem fuq Alla l-missier li jgħid il-verità. Jiena ngħid id-dinja jgħid dak li smajt minn għandu. Ma jitlaqnix waħdi, jiena dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Interessanti meta Ġesu jallimna nitolbu, jallimna li jkollna dan l-atteġġjament missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. U għallimna wkoll nafdaw fil-missier. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna. La ddaħħalniex fit-tiġrib, eħlisna mid-deni. Papa Franġisku, meta jitkellem fuq dan l-atteġġjament li qed jinkwita ħafna l-Ġesu, jitkellem fuq il-neopelagianismu. Xi jkun da? Li inti minn għalik m'għandek bżonnu l-Alla, kapaċi salva bil-qawwa tiegħek. Ħafna drabi naqgħu f'din it-tentazzjoni, jien Alla m'għandix bżonnu jien. Għandi l-flus, għandi l-poter, għandi l-ħbieb, għandi s-saħħa. Jiġi virus ċejken u ma jiġi poġġina f'postna, ċaħna nisperaw li neħilsu minna l-burraxka. Imma ta' min nirriflettu kemm għandna bżonn tassew il-mulej bħala salvatur, il-mulej Alla magħna. Ġesu mbagħad jgħid xi ħaġa li hemm bżonn nirriflettu fuqha anke fid-dawl tal-ewwel qari tal-lum. L-ewwel qari jitkellem fuq mument ta' kriżi ħafna, kriżi ta' fidi u kriżi ta' saħħa bħalma qegħdin fiha aħna tal-poplu ludi. Iddejqu jibdew igergru tallhom, mbagħad jiġu daw is-srieb velenużi u mbagħad jindunaw li isma' flok tgerger mhux aħjar titlob u Mosè jpoġġi din ix-xbija tal-bronz ta' dan is-serb kull min iħares lejha jfiq, jerfa'ha l fuq, jolliha l fuq. Ġesu jgħid meta terfgħu il fuq il-bin il-bniedem, imbagħad tarfu li hu u li minn rajja ma nagħmel xejn.
jiġi nobdi l-missier. Mela, l-ewwel nett il-kelma terfa' l-fuq fil-Vanġelu ta' San Ġwan nisibuha diversi drabi. Ġesu jgħidha anke fil-kapitlu 3 meta jitkellem ma' Nikodema hawnhekk qegħdin naqraw silta mill-kapitlu 8, hija propju li jerfgħu imsallab. L-eżaltazzjoni tas-salib hija wkoll il-mument tal-glorja ta' Ġesu. Ġesu għalih il-glorja mhix iċ-ċabċib tagħna, x'aħna ma ċabċabniex ma ċabċabnielu kif ngħidu, imma li narfu minnu. Tarfu li jiena hu. Din hija kelma mhix jibsa, hija tremenda għaliex jiena hu huwa l-isem ta' Alla. U allura Ġesu qed jgħid jiena meta tħarsu lejja imsallab tifhmu li jiena nobdi l-missier, jiena l-liben tal-missier, jiena Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. U dan huwa il-pellegrinaġġ ta' dawn il-jiem eżies din il-ġimgħa aħna nsejħulha tad-Duluri, il-ġimgħa d-dieħla, il-ġimgħa il-kbira, il-ġimgħa li twassalna għal-lejt qaddis tal-mulej. Nitolbu li aħna nħarsu lejh merfuħ il-fuq u nafhmu tassew minnu. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni ta' San Turibju ta' Mongrovejo, Arċisqof ta' Lima, għal Papa Franġisku, għalina l-isfijiet, għas-saċerdoti fil-Knisja, għad-djakni, biex aħna nkunu għaddejja tal-poplu, natu ħajjitna għal-poplu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina li forsi konna momenti ta' diffikultajiet fil-fidi dawn il-ġranet, żgur diffikultajiet fis-saħħa, biex ma naqtow qalbna qatt, nafdaw ruħna b'fidi kbira, b'tama kbira, b'imħabba kbira, fil-mulej imsalla palina il-xuxtata lina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha tagħna, mod speċjali dawk mill-quta bil-COVID-19, għall-awtoritajiet tas-saħħa l-frontliners kollha biex il-mulej jagħti dawl, jagħti faraġ il-qalb, jagħti saħħa u sosten. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Biex int mulej fil-ħina tiegħek tkun għal-jom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aħna u nippreparaw għal-ġimgħat Quddiesa, ejjew nitolbu biex iġbijat Quddiesa li nagħmlu, is-slaleb li nwaħlu fit-twieqi mal-galleriji tagħna, f'tant postijiet eżiż, ikunu sinjal ta' mħabba vera, stedina biex inħadnu magħna is-salib ta' Ġesu u nemmnu fil-qawmin tiegħu mill-imwiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqat-talb kollu tagħna. U tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmu lej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u għall-glorja ta' ismu u għat-tiġijiet tagħna u tal-poplu għat-kollu tiegħu. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju tas-sliem biex fil-ħina tiegħek taħfrilna dnubietna u tmexxi l-qlub tagħna li m'għandhomx mistrieħ. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek min ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Quddies tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dussija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Salvana enta salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Arċisqof Turibju ta' Mongreviejo u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna.
missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li naħsbu bla qiegħda fuq il-ħwejjeġ tas-sema biex dejjem jistoqilna nirċievu id-doni Quddiesa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej, irroddu ħajr lil Alla. Nofru dan ir-Rużarju għall-morda kollha tagħna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kull jum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħnisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlab għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek.
Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib, iżdeħlista mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim amen. għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib, iżdeħlista mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju.
Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, id-daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni għamna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, id-daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlapalina mit-imbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen.
Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mitbidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik, Sultana. tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nikku nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Jagħmela avukata tagħna dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Quddieshom Malla biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għaffrinna d-dubietna bħalma naffru l-minuħati għalina daħannix fit-tiġrib iżda ħnisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Quddiesa Marija u Malla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu Quddies Alla. Henna lina. Trinità Quddies Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina Quddieshom Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ hekk ikun. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej
u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Hekk ikun. San Giuseppe ta' Qalb Safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. San Turibio ta' Monrovejo. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi u nsellmilkom.